Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Fil-waqt li ninsabu miġburin ħalli nitolbu lil Mulej illi huwa s-Salvatur li der fostna u li jagħtina l-qawwa tiegħu l-Ispirtu Qaddis illi jimlina permezz tiegħu ħalli aħna nkunu nistgħu ngħixu din l-aħbar it-tajba illi hu waslilna. Ejjew fil-bidu ta' dan il-mument tagħna fejn niltaqgħu mal-Mulej nibdew billi nitolbu maħfra għan-nuqqasijiet tagħna kollha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirieti. ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, Int għamiltna ħolqien ġdid permezz ta' Ibnek il-waħdini. Għatina l-grazzja li naslu għall-glorja tiegħu li fih tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, din il-fiduċja sħiħa li għandna fl-Iben ta' Alla, jekk nitolbu xi ħaġa skont ir-rieda tiegħu hu jismana. U la darba nafu li hu jismana f'dak kollu li nitolbu, mela nafu wkoll li kull ma tlabnieh jinsab diġà għandna. Jekk wieħed jara lil ħuħ jaqaf xi dnub li ma jwassalx għall-mewt, wieħed għandu jitlob u Alla jagħtih il-ħajja. Dan qiegħed ngħidu għal min jagħmel dnub li ma jwassalx għall-mewt. Għax hemm dnubiet li jwasslu għall-mewt. Imma jien mhux għal dawn qed ngħid li wieħed għandu jitlob. Kull inġustizzja hija dnub, imma mhux kull dnub iwassal għall-mewt. Aħna nafu li kull min hu mwieled minn Alla ma jidnibx.
imma l-imnissel minn Alla iħarsu mid-dnub u l-ħażin ma jmissux bidejh. Nafu li aħna ġejjin minn Alla u li d-dinja kollha qiegħda taħt idejn il-ħażin. Imma nafu wkoll li l-iben Alla ġie u tagħna d-den biex narfu lil Alla l-veru. U aħna ninsabu f'Alla l-veru, f'Ibnu Ġesu Kristu. Dan hu Alla l-veru u l-ħajja ta' dejjem. Uliedi, ħarsu rieħkom mill-idoli. Il-kelma tal-mulej, nroddu ħaj lill-Alla. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu, flimkien il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Għannu lil-mulej għanja ġdida fil-ġemgħa ta' ħbiebu it-tifħir tiegħu. Ħajjifraħ Iżrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew l-Sion bis-sultan tagħhom. Flimkien il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Ħajfaħruh bis-sfin l-isem tiegħu u bid-daqq tat-tambur u ċetra. Għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lil-fqajrin bir-rebħa. Flimkien il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. It-tifħir ta' Alla ikun fuq fommhom. Dan hu ġieħ għall-ħbieb tiegħu kollha. Flimkien il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam radaw l-kbir, dawk li kienu fl-art u d-del tal-mewt idda dawl għalihom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ġie mad-dixxipli tiegħu fl-art tal-Ludija u baqem magħhom jammet. Ġwanni wkoll kien qiegħed jammet f'Għajnun qrib Salim għax f'dik in-naħa kien hemm ħafna ilma u n-nies kienet tiġi biex titammet. Sa issa lil Ġwanni kienu għadhom ma tefgħux fil-ħabs. Ġara mela li d-dixxipli ta' Ġwanni tlewmu ma' wieħed ludi fuq ir-rit tal-purifikazzjoni. U ġew għand Ġwanni jgħidulu: Rabbi, kien hemm raġel miegħek in-naħa l-oħra tal-Ġordan, dak li jinċett għalih. Issa ara u qiegħed jammet u kulħadd sejjer għandu. Ġwanni weġibhom: ħadd ma jista' jirċievi xi ħaġa jekk ma tingħatalux mis-sema. Intom stess tistgħu tiġdu li jien qedtilkom li jien minix il-Messija, imma biss li jien kont mibgħut qablu. Dak li għandu l-arusa huwa l-arus, imma l-ħabib tal-arus li jkun ħdejh u jisimgħu jifraħ ħafna meta jisma' leħen l-arus. U dan hu l-ferħ li bih qalbi mtliet. Jeħtieġ jikberu u niċkien jiena. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-kelma tal-Alla llum tatina l-ewwel nett twissija importanti ħafna permezz ta' San Ġwan l-Apostlu. Uliedi ħarsu irwieħkom mill-idoli. Hija twissija importanti li tiftilna għajnejna għaliex permezz tagħha aħna nindunaw illi mhux kollox kull ma naraw qudiemna jaf iwassalna biex narfu triq tal-verità, biex narfu triq tal-ħajja.
Hemm ħwejjeġ li nistgħu niltaqgħu magħhom fil-ħajja tagħna illi jtelfuna it-triq il-vera, il-verità, jitelfuna lil Kristu stess. Ovvjament mhux kull min jiżbalja bl-istess mod, u dak illi San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu jispjegalna. Hemm drabi fejn wieħed jidneb u dan id-dnub iwassal għal mewt. Liema mewt qed jitkellem fuqha San Ġwan? Il-mewt mill-ħajja ta' dejjem. Id-dnubiet gravi li permezz tagħhom wieħed jinqata' totalment mill-komunjoni tiegħu ma' Alla, mill-għaqda sħiħa miegħu. Però aħna bnedmin li aħna b'modi differenti, bi gradi differenti, f'mumenti differenti tal-ħajja tagħna, il-koll nistgħu nisbaljaw u l-koll nistgħu nsibu ruħna f'diffikultà. Jgħidilna San Ġwan l-Apostlu, aħna li jimwielda l-ħajja ta' dejjem hemm dak li hu mnissel mill-missier illi ħelisna. U minkejja li d-dinja kollha minħabba dnub taqa' taħt lid tal-ħażin, il-ħażin lil dawk li huma uliet il-missier ma jmissomx bidejh. Alla permezz tal-grazzi li nirċievu mingħand Ibnu Ġesu iħarisna. Minkejja li niżbaljaw għandna l-possibilità għal grazzja u l-ħniena kbira ta' Alla li nerġgħu ninaqdu nirritornaw lura fit-triq lejn il-missier. Din hija xi ħaġa sabiħa ħafna għalina l-ħajja tagħna, speċjalment meta nindunaw li aħna ta' bnedmin daqqa jkollna ħafna enerġija biex nimxu l-qudiem u daqqa jkun hemm momenti fejn notru u nejjew. U anke fil-ħajja spiritwali din il-ħaġa tiġri wkoll. Mhux hekk biss, imma jidħol fil-kelma Alla li rajna llum Ġwanni l-ieħor, Ġwanni l-Evanġelista li tagħna, San Ġwan Apostlu, dawn il-kitbiet sbieħ. Imma mbagħad hemm Ġwanni l-Ammiedi, illi fil-mument li jiddeskrivjulna l-Vanġelu kien qiegħed ukoll u bid-dixxipli tiegħu irresti triq għal dak li kellu jiġi. Kien għadu mhux arrestat, mhux il-ħabs. U allura kien hemm mument fejn Ġesu u Ġwanni kellhom in-nies jimxu warahom u xi wħud min-nies ta' Ġwanni jmorru wara Ġesu u xi nies ta' Ġesu jirrakkuntaw il-Ġesu x'għamel Ġwanni. Insomma, kienet il-mument ta' tranzizzjoni bejn Ġwanni u Ġesu. U Ġwanni l-Ammiedi jallimna dak li aħna nżommu dejjem f'qalbna. Jeħtieġ jikber hu u niċkien jien. Biex ix-xitan ma jqarraqx bina, irrid ikollna idea ċara tagħna nfusna. Ma jridx ikollna idea kbira wisq tagħna nfusna. Irridu nkunu kapaċi nagħmlu l-kontijiet mal-fatt li aħna bnedmin li xi mumenti nkunu dgħajfa u rridu nkunu dejjem attenti biex inħallu l-grazzja Alla taħdem fina ħalli ma nkunux iktar ansjużi u iktar ħeġġużi biex nagħmlu tant affarijiet fil-ħajja tagħna mbagħad wara ngħidu jara daqsxejn. Ara ftit kif żlaqt fin-niexa f'ħaġa bħal din. Jeħtieġ jikber hu Ġesu anke fil-ħajja tagħna u niċkien jien. Nitgħallem sew jien min jien. Naraf quddiem il-kobor tal-grazzja Alla iċ-ċokon tiegħi. Biex jien inkun dejjem attent li ma nitlaqx il-grazzja li Alla jagħtini illi nħalli lilu jkun id-dawl, il-verità, it-triq tiegħi. Ejjew nitolbu dan lil Alla llum. Illi aħna nkunu dixxipli illi kif qallhom Ġwanni l-Battista nagħmlu ndiema vera. U kif qallhom Ġesu meta mbagħad Ġwanni ġie arrestat u d-dixxipli tiegħu marru wara Ġesu, inkunu dawk li nilqgħu lil dak li bat għalina l-missier biex ikun verament salvatur tagħna. Ejjew inħallu mhux biss l-ilma tal-Ġordan
imma l-grazzja tal-Ispiritu Santu li aħna rċivejna fil-mamudija tagħna taħsilna kontinwament permezz tas-sagramenti li aħna nirċievu. Ejjew inħallu l-kelma talla tkun dawla lina, ma nafġux fil-ħajja tagħna, ma nimxux bla doċċ imma nfittxu l-wens u l-gwida tal-kelma talla biex tħarisna. Ejjew l-Alla nkomplu nitolbuh illi fil-bidu ta' sena ġdida ikollna l-kuraġġ li ngħidulu mulej ibqa' dejjem magħna, titlaqniex, għandna bżonnok, aħna tiegħek, aħna miegħek. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Ħuti eżis li bentalla ġie fid-dinja biex jgħinna narfu kemm Alla jħobbna. Ejjew nroddulu ħajr fil-waqt li ntolbuh bil-fiduċja u ngħidulu tkun imbierek mulej. Tkun imbierek mulej. Għal-predikaturi u l-katekisti biex fil-waqt li jxandru l-kelma jiftakru li m'għandhomx ikunu ta' tfixkila l-Kristu li jitkellem. Nitolbu tkun imbierek mulej. Għall-umanità li b'tant modi għadha skjava tal-qawwa tax-xitan biex tirbaħ il-ħażen bil-qawwa divina ta' Kristu, Alla u bniedem. Nitolbu tkun imbierek mulej. Għall-koppji li qegħdin iħejju ruħhom għal żwieġ nisrani biex fuq kollox ifittxu l-imħabba u l-ferħ li jiġu mill-laqda tagħhom ma' Kristu. Nitolbu tkun imbierek mulej. Għall-komunità tagħna biex fiha aħna nkunu familja fejn inwiżnu nikkoreġu bl-imħabba u r-rispett lill-aħwa li għalkemm jemmnu fi Kristu ta' spiss jitħabtu fid-dnub. Nitolbu tkun imbierek mulej. Unkomplu nitolbu lill-Alla għal paċi fid-dinja kollha, speċjalment fejn hemm il-vjolenza u l-gwerra. Tkun imbierek mulej. Alla Missier li tista' kollox, imlina bil-ferħ tad-dera ta' ibnek Ġesu biex nitennew meta nisimgħu leħnu u nemmnu fih li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. O Alla minnek ġej slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib f'dawn il-misteri qaddisa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox
tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax int illum dawwalt il-ġnus meta urejthom fi Kristu l-misteru tas-salvazzjoni. U bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, int fejjaqtna bis-sebħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna
biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Paċi magħkom. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitbiss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. tiegħek b'kull xorta ta' għajnuna. Fit-tjieba tiegħek iqaf magħna issa u għalli ġej biex nitfarġu kemm jinħtieġ bil-ħwejjeġ li jgħaddu u hekk inħabirku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Illum qed nikkommemaraw il-25 anniversarju mill-ftuħ tal-ewwel Second State Shelter fi ħdan Fondazzjoni SEP. Fuq kollox niċċelebraw il-ħidma li għamlu dawk li ħadmu f'dan il-qasam.
Matul dawn il-25 sena għena diversi nisa illi kienu qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' violenza domestika. Illum bħala parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ikkommemorajna wkoll dan il-ġnien, is-Secret Garden. Hija wkoll okkażjoni fejn nkomplu nissiġillaw il-kooperazzjoni bejna bħala amministrazzjoni mal-Knisja. U ta' pjaċir kbir għalija li nkun f'dan l-ambjent straordinarjament sabiħ, ġnien, tranquill, li huwa spazju fejn in-nisa wkoll jistgħu jsibu paċi, iħossuhom safe, maħbubin, iħossuhom il-qwajn. ħalli bekk ikunu jistgħu jirkupraw iktar minn dawk id-diffikultajiet kollha li jkunu għaddew minnhom u jibdew jgħixu ħajja il-bot mill-abbuż kif jixraqilhom. Nawgura li dan il-post ikompli jitrasforma ruħu bħala safe haven għal ħutna. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija n-numru ta' snin li fiha tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smattal tagħna ħlesejna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki smattal tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki smattaltana Ġesu li twilet għalina u ritikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki smattaltana Ġesu li twilet għalina u ritikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta sitna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي مياك مباركنتي فوسط النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسوم. Għaddisa Marija Malla itlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي مياك مباركنتي فوسط النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسوم. Għaddisa Marija Malla itlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي مياك مباركنتي فوسط النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسوم. Għaddisa Marija Malla itlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي مياك مباركنتي فوسط النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسوم. Għaddisa Marija Malla itlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي مياك مباركنتي فوسط النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسوم. Għaddisa Marija Malla itlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي مياك مباركنتي فوسط النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسوم. Għaddisa Marija Malla itlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي مياك مباركنتي فوسط النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسوم. Għaddisa Marija Malla itlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي مياك مباركنتي فوسط النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسوم. Għaddisa Marija Malla itlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي مياك مباركنتي فوسط النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسوم. Għaddisa Marija Malla itlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria للمسير وللابن وللإسبيرتو السانتو. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jeqbal dejjem ta' dejjem. Amen. ماريا سانتissima urina li inti omna għalik jisma talbtana ġesu li twilet għalina u ritikun bniedem bħalna. O ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern u ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna palma nafru l-menu ħati għalina u la daħannix fit-teġrib iżdaħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek
imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jeqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu li twilet għalina u ritikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jeqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu li twilet għalina u ritikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena
ورينا ورا dan it-turufnament lil-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. U ħannina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dubietna palma nafru l-menu ħati għalina u la daħħannix fit-tiġrib iżalisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal tana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja Talla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina.
Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-kbir Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.